Il-Parlament Ewropew ivvota biex tittieħed azzjoni konkreta kontra l-abbuż sesswali ta' tfal u metodi ġodda li permezz tagħhom materjal relatat ma' dan l-abbuż qiegħed jinxteret fuq l-internet. L-Ewroparlamentari Mirjam Dalli laqet b'sodisfazzjon dan il-vot u qalet li huwa vot fid-direzzjoni tajba. Fi frar Mirjam Dalli appellat il-Kummissjoni Ewropea biex taġġorna direttiva tagħha tal-2011 dwar materjal relatat ma' abbuż sesswali ta' tfal. Dan is-suġġeriment spiċċa f'mozzjoni konġunta li Dalli hija firmatarja tagħha. Dalli spjegat kif il-mozzjoni tiffoka fuq il-bżonn li t-tfal jiġu edukati b'kampanji ta' informazzjoni li l-industrija online tirregola lilha nfisha u li jkun indirizzat dak li tiġri b'infrastrutturi illegali bħad-darknet. Il-mozzjoni tisħaq li kemm l-Istati membri u anke l-Kummissjoni Ewropea għandhom nieħdu kampanji mirati lejn it-tfal biex jingħataw din l-informazzjoni, dan fl-istess ħin li jgħinu lill-ġenituri u l-edukaturi. Għaldaqstant Mirjam Dalli qalet li hija sodisfatta bil-messaġġ li ntbagħat mill-Parlament Ewropew li bis-serjetà lest jiġġieled l-abbuż mit-tfal fuq l-internet b'mod konkret.